tajba. Tajbin, di tal-linja tajba, nistgħu mmorru. Hemm xi nara jien. Dak mhux Mark Lore, Mark! Oh, kif għana, rajt jew? Kifin? Oh, rajt Kif tagħmel? Ejja, ħdejja tla fuq tal-linja. Mark, l-ewwel waħda. Kemm hawn bus stops f'Malta u f'Għawdex? 2000, 2500 jew kella 3000. Għax kont naf aktar minn 1000. Ukoll, għattilkom jien sejrin ħażin. Le, 2500 anqas. Oħra, x'isima l-app li bija tkun taf eżatt fix ġejja tal-linja. Malta Buses? Fuq din għafa żgur, tal-linja x'għandi. Bravo, proset, tal-linja app. Ara ġej oħra. Apparti biex tirkeb tal-linja fejn ukoll tista' tuża tal-linja card. Jew fuq il-valletta ferry u tal-linja bike jew inkella biex tidħol iċ-ċinema. Le, l-ewwel waħda. L-ewwel waħda u ġifieri kemm fuq il-valletta ferry. Biex nidħlu ċinema nużaw kol. Mhux idea ħażina u naddu ilhom din naddu ilha. Sinjuri dak kien Mark Laurence fuq tal-linja miegħi llum Mark jiena minħabba li mort tajjeb, antik tal-linja card tajjeb dik għalik personalizzata. Għandek sena b'xejn tirkeb tal-linja tajjeb Mark. Grazzi ħafna. Grazzi lilek ukoll u tinsewx titlu fil-paġna ta' Facebook ta' tal-linja u hemmhekk ikolkom ħafna posts taraw u anke tkunu tistgħu tikkummentaw min-naħa tagħkom ukoll.